L-Awtorità tax-Xandir sabet li r-radju tal-Knisja 103 FM ħati li f'żewġ każijiet kiser id-direttiva maħruġa mill-istess awtorità matul il-jum tal-elezzjoni fis-26 ta' Marzu. Dan il-ksur sar meta waqt programm ix-xandar kumment tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grek meta ħareġ mill-post tal-votazzjoni u xandru wkoll kummenti politiċi waqt kollegamenti fil-programm. L-editur tal-istazzjon tal-Knisja ammetta li l-istazzjon żbalja u qal li l-kumment ta' Bernard Grek tħalla joħroġ biżvista u minħabba diffikultajiet tal-istazzjon. L-avukat Stefano Filletti li der bħala konsulent legali għall-istazzjon tal-Knisja għal il-kummenti politiċi li minħabba fihom ir-radju ġie akkużat bi ksur tad-direttiva ma kienux kummenti ta' propaganda jew avviżi oħra dwar kif persuna tista' tivvota. Wara li semet lil partijiet l-Awtorità tax-Xandir sabet li l-istazzjon ħati li kiser id-direttiva in kwestjoni u għaldaqstant immultat lill istazzjon 4,660 euro. Din il-multa ġiet sospiża għal 3 snin.